Traġedja fil-Marsa f'nofs ta' lejl, triq arterjali illi nbidlet f'xena ta' disgrazzja. Il-vittma f'dan l-inċident kien Palestinjan illi tilef ħajtu wara l-intlaqat minn vettura fil-Marsa Hamrun Bypass. Ir-raġel għandu 32 sena u kien jgħix il-gżira. Stqarrija tal-Pulizija konfermati li l-inċident seħħ ftit qabel nofs il-lejl. Il-Pulizija tad-Distrett waslu immedjatament fil-post fejn minn stħarriġ preliminari irriżulta li r-raġel safa milqut minn vettura tal-għamla Kia missjuqa minn raġel ta' 28 sena miż-Żejtun. Għalkemm fil-post tal-inċident issejħet ambulanza b'tim mediku, l-isforzi kollha kienu għalxejn. Sfortunatament, il-Palestinjan kien ċertifikat mejjed fil-post. Is-sewwieq ingħata assistenza medika u ttieħed l-isptar Mater Dei minħabba li kien ċertifikat li qed isofri minn xokk qawwi. Il-Maġistrat tal-Assa Audrey Demicoli qed tmexxi l-inkjesta. Persuni li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw illi b'mod frekwenti f'din it-triq jidhru nies jaqsmu minn naħa għall-oħra f'kull ħin tal-ġurnata u bil-lejl is-sitwazzjoni tkun aktar gravi. Din it-traġedja seħħet anqas minn 12 siegħa wara illi mara korrid gravi f'inċidenti li seħħ fit-triq bejn ix-Xemxija u Għajn Tuffieħa. Ħabta ħedon bejn il-karozza li kienet qed issuq u trailer illi kien ġej mid-direzzjoni opposta. Id-daqqa tant kienet kbira li parti mill-karozza baqgħet imwaħħla ma' trailer u l-vettura tkaxkret għal diversi metri. Il-mara involuta li għandha 69 sena hija residenti Is-Swieqi. Il-Pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar dawn iż-żewġ inċidenti.